Ammont ta' skieken indaqsin mannara, petrolju, petrol, fliexken tal-whisky kif ukoll siringi ġodda u qodma instabu fil-possess ta' 6 priġunieri li qed jinżammu fil-Forensic Unit tal-Isptar Monte Carmeli minflok il-ħabs. Min tarif li għandu One News jirriżulta li s-sejba saret l-4 filgħodu għal ħabta tas-6. Din is-sejba saret 3 sigħat biss qabel fil-Parlament bdiet tiġi diskussa l-mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni dwar l-oqsma tal-ġustizzja u tal-intern, fost oħrajn dwar dak li qed jiġri fil-ħabs ta' Kordin. Min stħarriġ li jagħmel One News jirriżulta li l-oġġetti jinstabu fi kmamar li allegatament inbnew mingħajr permess fuq in-naħa ta' wara tal-Forensic Unit. Din it-taqsima taqa' taħt ir-responsabilità tal-awtoritajiet tal-ħabs u responsabbli politikament għalija huwa l-Ministru Carm Mifsud Bonnici. Nifhmu li fost il-priġunieri involuti hemm min jinsab jiskonta sentenza ta' omor il-ħabs b'rabta maqtil, kif ukoll każijiet oħra b'rabta ma' traffikar ta' droga kemm f'Malta u kif ukoll lejn Sqallija. One News jista' jiżvela wkoll li waqt fiċċjali saret fuq wieħed mill-priġunieri instabu mal-1700 euro fi flus kontanti. Nifhmu li waqt li dawn is-6 priġunieri tniżlu l-ħabs ta' Kordin fuq ordni li jingħatati skieken u l-mannara mill-ġdid ingħataw lura lill-priġunieri fejn tpoġġew lura fil-kmamar.